Il-Qorti Kostituzzjonali mistennija tagħti s-sentenza ta' siġġijiet parlamentari mibdija mill-Partit Nazzjonalista fis-7 ta' Novembru. Dan wara li fi stadju ta' appell 3 imħalfin semgħu l-aħħar argumenti tal-Partit Laburista, tal-Partit Nazzjonalista, tal-Avukat Ġenerali, tal-Kummissjoni Elettorali u tad-deputati li allegatament kien hemm żball fl-att tal-voti tagħhom. L-Avukat Robert Abela fisem il-Partit Laburista stqarr li l-deċiżjoni tal-ewwel qorti ma tagħmilx sens għaliex mhux biss tvarja rieda tal-poplu billi terġa' tnaqqas id-distakk ta' riżultati elettorali bejn iż-żewġ partiti xi ħaġa li mhix permessa mill-liġi iżda toħloq ukoll preċedent ikraħ għaliex tiżra żerrija tal-inċertezza politika. L-argumenti tal-Avukat tal-Partit Laburista kienu mtennija wkoll mill-Avukat Ġenerali li saħaq li l-fatt li sar żball ma jfissirx li l-elezzjoni ma kinitx libera u allura l-inkisret il-liġi biex jingħata rimedju mitlub mill-Partit Nazzjonalista. Saħansitra sostna li jħoss li meta l-primawra tal-Qorti Ċivili ordnat biex il-Partit Nazzjonalista jingħata żewġ siġġijiet parlamentari oħra marret oltre mill-Kostituzzjoni. Qabel ma dan l-argumentu kollu uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali, fejn il-professuri jinrefolu argumenta li l-liġi tipprovdi rimedji meta jsiru żbalji ta' dan it-tip, li ma rimedji l-Partit Nazzjonalista jew ma żagħhomx jew użhom u tilifhom. Filwaqt li l-Avukat Pawlu Lija li rrappreżenta lil Ġustin Karwana, Joe de Bonogrek u Edward Cicluna iddeskriva l-każ bħala logħba politika perikoluża li tista' ċċaqlaq snin ta' sentenzi ġuridiċi dwar is-sistema elettorali ta' Malta. Jiddefendi li l-Partit Nazzjonalista kien hemm l-eks Segretarju Ġenerali Paul Borċolivier. Preżenti l-Qorti kien hemm numru ta' membri parlamentari fosthom ministri tal-Kabinett, fatt li l-menta Dwar u Simon Busuttil mal-mezzi tax-xandir. Dan wara li hu stess ħadda drawwa jattendi kull fejn tissemma din il-kwistjoni. Tantu hekk li Simon Busuttil ħalla r-rettur tal-Università jistenni ħallaqa u ħassara wara li l-mezzi tax-xandir kienu diġà nġabru biex jirrapportawha. Sansitra Busuttil li kien viżibilment urtat bil-preżenza tal-membri tal-Kabinett mar kontra l-parir tal-avukat tiegħu biex ma jagħtix kummenti u prova jaqleb il-kwistjoni f'ballun politiku. Għandek oġġezzjoni. Il-kawża qiegħda sentenza ma Għandek oġġezzjoni li l-Ministri tagħna jattendu l-kawża, Dr. qiegħda sentenza ma jistax jikkommenta jekk jogħġbok. Kawża tinsaqsih. Pastaża. Dr. Busuttil, għandek oġġezzjoni bil-Ministri tagħna li jattendu l-kawża? Meta inti flimkien mal-amministrazzjoni tiegħek attendejt tas-seduti kollha. Sinjuri, il-kumment tiegħi huwa dan. Illum 3 snin u nofs wara wasalna lejn il-fażi finali ta' din is-sentenza. Busuttil infex f'attakk kontra l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Naturalment il-preżenza tal-Ministru tal-Ġustizzja llum meta tqis li hu l-Ministru li jaħtar lil Preżenza tiegħek inti kap tal-Oppożizzjoni kienet ċokkanti. Għal dan l-attakk reaġixxa l-Ministru Owen Bonnici li nnota l-inkonsistenza tal-kap tal-Oppożizzjoni li għalih huwa aċċettabbli li x-Shadow Minister għall-Ġustizzja Jason Azzopardi mhux biss imur isegwi l-każijiet iżda meta kellu każ ta' libel għamel sew li ħal partitarji nazzjonalisti jagħmlu l-kummedji quddiem il-bib tal-qorti.